disponibli għax bil-qahwa ta' ħajja xejn mhuwa impossibbli. Għalkemm kont kważi tajt qalbi, kont spiċċef ftit sensibbli, kont spiċċef salvi toroq bi problemi inkredibbli. Imma mbagħad indunajt li jien għandi devozzjoni għal din mużika pura li għalija kienet salvazzjoni. Daħalt rasi li bija noħloq ħafna azzjoni u iktar ma li bdejt nagħmel komunikazzjoni. Bdejt ħireġ minn kwalinkwa sors meta ħdimt ma' sempliċiment u ma kienx ta' bil-fors. Meta ħdimt mal-gomma u meta ħdimt ma' G-Force jien dak it-tifeq sajja li nisħajjilni jors. Għad ma rrid nikkompeti għax naf li minix l-aħjar, imma l-inqas kull ma għamilt krejjajtu waħdi id-dar. Bil-qatra l-qatra tintel għal-ġarra u jien imlejt il-bjar u indunajt kull ipokrita għalli xjien mhux ħmar. Għad ma ridna nkunu leġendarji u ma rridux illi nkunu miljonarji, kull ma rridu nkunu missjonarji, għal-mużika tagħna nibqgħu makkinarji. Għax aħna ħan nibqgħu lejali u nweddukom li maħniex ħammorru kummerċjali, għaliex din il-ħajja rejali aħna minn taħt l-art inwadbu il-mortali. Il-trapbox sejjer jibda din id-dimostrazzjoni, l-estajtik applikazzjoni u joħodok l-informazzjoni. Irrid ikun naf kollox, taħrabx bil-konċezzjoni, għax hawnhekk għandek x'tisma' għax din hija kompożizzjoni. U b'din il-lokuzzjoni nkisser kull lokalizzazzjoni, bħal ma jxanxerret l-infezzjoni u nagħmel vendikazzjoni. Għaliex jien ir-rima waqt il-meditazzjoni, jekk għandi bżonn medikazzjoni mhux fitax l-opinjoni. Issaqbel jew opponi mhux ħatamilli differenza, nibqa' dejb widnejja magħluqina x'inha għandi l-esperjenza. U wara naqra xbib fil-fixka sar edha l-essenza, miel kbar farat il-liba u tixreb bil-prudenza. Ħalli li meċi gradenza anzi kun fajjenza, dan huwa l-bejs qawwi li riet il-qajjenza. Issu terremot illi ħawat il-frekwenza, iħawat il-kulħadd u jkun fuq ix-xjenza. Ma ridna nkunu leġendarji u ma rridux illi nkunu miljonarji, kull ma rridu nkunu missjonarji, għal-mużika tagħna nibqgħu makkinarji. Għax aħna ħan nibqgħu lejali u nweddukom li maħniex ħammorru kummerċjali, għaliex din il-ħajja rejali aħna minn taħt l-art inwadbu il-mortali. Qabel nitkellem għax moħħi dejjem stabbli u lest illi nelimina l-min jipprova jasal qabli, il-min jipprova jilabli biklim li mhux passabbli u jkollu isewi il-ħsara għax huwa responsabbli. Għax ix-xejn din brokkun verra għandu bżonn sellum biex jitla' il-fuq net u jidendillek ma dak il-qrun jista' talik minn għar sufrun binsinu jtaqbek isu ħarpun l-għaliex ma tmawx għamħarru nansi ġimma lażanja u ġimma mqarrun. Sama nibbies nibqa' nkisser moħħ in-nies għax jien jiet fil-ċina jien huwa id-demmis, l-alqa edda fid-dejja dejjem natti bil-fies u nibni l-alkati isni xi qawwies għal min ġej mill-infern nofrilu demonoloġija, esperjenza bitjubija għal telf ta' enerġija. Għax aħna l-batterija l-istiblik bħal-artillerija għandna b'teknoloġija barma għal-gwerra dinjija. Ma ridna nkunu leġendarji u ma rridux illi nkunu miljonarji, kull ma rridu nkunu missjonarji, għal-mużika tagħna nibqgħu makkinarji. Għax aħna ħan nibqgħu lejali u nweddukom li maħniex ħammorru kummerċjali, għaliex din il-ħajja rejali aħna minn taħt l-art inwadbu il-mortali.